Il-pellegrinaġġ ta' San Girgol li jsir fl-ewwel erba' fuq ħadd-ilgħid imur lura l-sekli sħaħ kif iċ-ċelebrazzjoni ddokumentata li saret fl-1543 u jingħatax jifhem li kienet issir ħafna qabel dakinhar. Hemm min jgħid li kienet issir bweda biex tintemm xi traċedja bħal pesta jew erda tal-ġuħ tar-raba jew ringrazzjament għax maltempata tkun ħarbtet xi flotta furbana milli tartakka l-Gżejjer Maltin. Għalkemm dari kienu jieħdu sem aktar minn 12 parroċċa f'dan il-pellegrinaġġ mill-imdina saż-Żejtun, illum dan il-pellegrinaġġ isir fiż-Żejtun stess u jieħu sem l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna mal-Kapitlu Metropolitan, l-Arċiprietu l-Kleru taż-Żejtun u l-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe tar-Rabat. Il-pellegrinaġġ din is-sena beda fid-9 ta' filgħodu mill-Kappella ta' San Clement lejn il-Knisja Arċipretali ta' Santa Caterina fejn tkanta il-Miserere. Wara l-pellegrinaġġ issokta lejn triq San Girgor sal-Knisja Parrokjali l-Antika ta' Santa Caterina magħrufa popolarment bħala ta' San Girgor u kien akkumpanjat mill-Lingwardja li tirrappreżenta l-parti reliġjuża tal-Ordni ta' San Ġwan fuq quddiem tal-pellegrinaġġ. Wara quddie saletta fl-istess knisja li għalija attenda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Derija, bosta tfal labu lob tradizzjonali Malti fuq it-suntir bħal passju, iż-żibeċ u l-boċċi u wieħed seta' jixtri bosta ekel u affarijiet ta' artiġjanat Malti. Hawn ġie varat ukoll l-20 edizzjoni tal-Ana Fest Festival li ċċelebra l-mużika u l-kant tradizzjonali Malti u barrani u dawk l-artisti Maltin li jipproduċi mużika Maltija. Din is-sena l-festival se jmur lura fil-post li oriġinarjament kien jittella il-Ġnien Botaniku tal-Argotti nhar il-ġimgħa 22 u s-Sibt 23 ta' Ġunju.